it-tranzizzjoni minn volum għal valur flimkien ma' titjib fil-produttività u l-kompetittività. Din hija l-bażi tad-dokument LEAD li jinkludi 144 proposta li fuqhom ħadmet il-Kamra tal-Kummerċ. Waqt it-tnedija ta' dan id-dokument, il-President taċ-Chamber, Williams Peter Bailey, għalli Malta tinsab f'salib it-toroq u saħaq l-perseveranza mhix biżejjed. Spjega li l-viżjoni tax-short term issa mhux se tibqa' taħdem. Biex il-futur ikun wieħed ekonomikament b'saħħtu, hemm bżonn mhux biss li nżidu r-reżiljenza, imma bżonn li nkunu lesti li nindirizzaw l-isfidi li jmiss. Dan flimkien mal-bżonn urġenti ta' titjib fil-produttività u l-kompetittività. Il-Kap Eżekuttiv Marty Sportelli spjegat li f'temp ta' 10 snin bejn l-2015 u l-2025 il-gross value added kiber b'81.9%. Madankollu 68.9% kien dovut lejn l-espansjoni tal-workforce, 9.9% irriżulta minn setturi li żiedu l-valur u 3.1% biss irriżulta minn titjib fil-produttività. Il-proposti tagħna l-144 proposals li għamilna jiffokaw fuq żewġ elementi vera importanti għal pajjiż. L-ewwel waħda hija biex intejbu il-produttività u il-kompetittività ta' pajjiżna u allura rridu nkomplu nirranġaw l-infrastruttura tagħna, diversi affarijiet oħra bħalma hija l-utilities, ir-renewables, però imbagħad irridu wkoll nimxu minn hemmhekk għall-element ta' kwalità. U kif nistgħu nagħmlu dan billi ntejbu wkoll il-built environment tagħna, billi naraw li jkollna governanza tajba u wkoll billi nassiguraw li jsir infurzar adattat u propizju biex bażikament kull min qiegħed ikun jopera b'mod tajjeb nikkreawlu dak l-ambjent fejn jista' jopera dejjem b'mod aħjar. U allura hemmhekk naslu għall-eċċellenza illi nixtiequ notjenu bħala pajjiż. Fl-aħħar ta' April, il-Kamra tal-Kummerċ għamlet ukoll survey għal il-membri fejn fost l-ikbar sfidi kien hemm l-aċċess għal riżorsi umani bil-kompetenzi neċessarji, żieda fil-produttività u tnaqqis fil-corporate tax rate.